Ix-xogħol, il-ħaddiem u n-negozju se jibqgħu priorità l-Gvern fiż-żmien li ġej. Hekk qal il-Prim Robert Abela f'intervent telefoniku fuq One Radio l-għada ta' jum il-ħaddiem. Huma prinċipji fl-aħħar mill-aħħar mhumiex kunċetti li żviluppajnihom għall-pandemija u issa wara li titlaq il-pandemija ngħidu ħanvarjaw minnhom le. Għax dawk huma l-prinċipji li fl-aħħar mill-aħħar issawru lill-Partit Laburista, ix-xogħol, il-ħaddiem u n-negozji. Il-Prim Ministru semma statistika li ħarġet din il-ġimgħa dwar il-faqar u qal kif mill-2013 il quddiem il-Gvern qatt ma qal illi l-faqar huwa perċezzjoni iżda jirrikonoxxi illi huwa realtà. L-istatistika wriet illi f'sena ta' pandemija dawk imċaħda materjalment b'mod sever naqsu b'1000 persuna. Kieku il-Gvern ma intervjenix, kieku ma għamilna xejn, f'sena ta' pandemija l-affarijiet b'mod naturali f'dak li huwa l-faqar kienu se jisplodu l-fuq. Imma rajna illi ġara bil-kontra. U ġara bil-kontra għaliex medniex ejja nħallu l-nies waħedhom, imma mednejja nkunu l-Gvern tan-nies li f'mument ta' sfida bid-dinja qatt marat bħala, ejja ma nagħmlux kif għamlu ta' qabilna 11-il sen ilu meta kellhom kriżi ekonomika 10 darbiet iżjed minn dik tal-lum. U nħallu lin-nies għal rashom. Dr. Abela fakkar fil-previżjonijiet tas-sena ilu, fejn mill-ewwel poġġa mal-ekonomisti biex il-Gvern jara kif se jgħin lin-nies. Fost l-oħrajn semma l-industrija tal-manifattura li kien se jkollha riperkussjonijiet koroħ. Sabu Gvern waw nagħti tislima partikolari lil Malt Enterprise illi taw inċentiv wara inċentiv, miżuri ta' support biex għajna d-dejjin. Sal-bira waqt il-ġurnata kellna fost oħrajn waħda miżjarat ewlenin illi ddiskutejna espansjoni. B'daw l-affarijiet tieħu pjaċir li inti f'pandemija ikollok min qed jitkellem fuq il-futur. Il-Prim Ministru qal li n-numru ta' każijiet attivi ta' COVID-19 huwa l-anqas li kien fl-aħħar 8 xhur, grazzi għal pjan ta' tilqim li miexi b'mod tajjeb ħafna. U għafakkar kif mill-ġimgħa d-dieħla dawk li għandhom aktar minn 30 sena jistgħu wkoll jirreġistraw biex jitlaqmu. Qal ukoll li ju stess se jitlaqqa mit-tnejn wara li fl-aħħar jiem irreġistra ma' martu bħala adulti li għandhom aktar minn 40 sena. Il-prinċipju li nattakkaw bil-vaċċin u niddefendu bir-restrizzjonijiet għadu jott. U kruċjali li nibqgħu nosservaw għaliex ma nistgħux nissugraw li nitilfu dan is-sajf ta' xogħol. Sodisfatt bil-mod kif mexxin, iżda nibqa' nappella għal kawtela kif ukoll sabiex ir-regolamenti li huma maħruġa mid-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika jibqgħu jiġu osservati. Fit-tmiem ġimgħa li rat il-ftuħ mill-ġdid tal-ħwienet b'servizzi mhux essenzjali, il-Prim Ministru qal li qed iħares il quddiem biex fl-10 ta' Mejju jiftħu ir-ristoranti. Nifhem li l-kull min bħalissa huwa xorta waħda mill-qud bir-restrizzjonijiet fost oħrajn lin-negozji illi tgħidu najna rrid immur lura għax-xogħol. Grazzi tal-inċentivi li tajtuna, imma jien irrid niftaħ il-bibien għax-xogħol u l-klijenti u nifhimhom. U għalhekk iktar iżda jibqa' kruċjali illi il-ftuħ jibqa' wieħed gradwali. L-ewwel ħalli nibqgħu nimxu mal-pariri xjentifiċi kif dejjem għamilna f'dawn l-aħħar xhur. Imma wkoll sabiex ma nissugrawx illi nippreġudikaw industrija partikolari li hija dik tat-turiżmu. Il-Mexxej Laburista tkellem ukoll dwar l-esperjenza sabiħa li kellu f'jum il-ħaddiem fejn laqtitu id-dedikazzjoni tal-ħaddiema u l-kwalità tas-servizz li joffru. Fil-waqt li irrimarka li huwa kruċjali li jsiru investimenti strutturali, il-Prim Ministru tkellem dwar l-importanza tal-indafa, l-ambjent u t-tisbieħ tal-pajjiż. U għatem jappella biex il-koll nibżaw għal pajjiżna u fuq kollox għal xulxin. Ma ninsew qatt lil-fqir, li ma ninsew qatt liż-żgħir, li ma ninsew qatt lil min jista' inqas minna, dak prinċipji li tant issaħħu fil-pandemija, ejja nibqgħu nibżaw għalihom għaliex hemmhekk inkunu nistgħu nitkellmu dwar pajjiż b'saħħtu u wkoll dwar soċjetà b'saħħitha.